Ħani kontribwixxi nħossina fi tliet affarijiet. L-ewwel bħala żagħżugħ jiena li żgħar membru parlamentari tal-oppożizzjoni u allura huwa naturali li nirrappreżenta dak li jħossu żgħażagħ hemm barra. It-tieni punt huwa għandu x'aqsam mal-inġinerija. Fil-fatt jiena l-ewwel inġinier Malti fil-Parlament Malti u nħoss li għandi nimbutta il-kwistjonijiet għandhom x'aqsam mat-teknoloġija u l-enerġija b'mod sostanzjali ħafna. It-tielet punt huwa illi jiena ġej minn pajjiż tar-raħħala u l-bdiewa siġġiewi u rrid inkun leħen ukoll għalihom sabiex inkomplu ngħinuhom fl-isfidi li għandhom qudiemhom. Kienet għażla wkoll illi min-naħa l-oħra il-Partit Nazzjonista issa tatna u tagħtu sfida kbira illi rridu niġġeddu fil-fiħdan il-Partit Nazzjonista nħarsu l-qudiem biex nagħmlu affarijiet differenti milli għamilhom s'issa. Ħin naħseb huwa żmien eċitanti ħafna u allura naħseb inħares liħ b'mod ottimist ħafna. Ovvjament irid ikun hemm l-analiżi u raġunijiet tat-telfa, ma nippuntaw subajna lil ħadd l-importanti mhuwiex iktar milli għalfejn tlifna iktar kif ħanirbħu l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Minkejja illi għandna distakk ta' siġġiet sostanzjali, jibqa' l-fatt illi madwar 130,000 Malti u Maltija fdawna bil-fiduċja tagħhom. U aħna rridu nirrispettaw din l-għażla u rridu nkunu oppożizzjoni illi tara illi dak li ser ikun qed jitwettaq mill-gvern huwa responsabbli, sostenibbli u nassiguraw illi ma tkunx tmexxija populista iżda tmexxija li tkompli tħares fis-snin li ġejjin.